kif kontawdex f'dawn il-ġranet ta' qabel il-karnival, ma stajċ ma' nżurx f'tid-dilettanti, illi bl-ispirtu u l-passjoni tagħhom irnexxilhom jikkontribwixxu ferm għall-popolarità ta' dan l-avveniment f'għawdex illi aktar ma jmur aktar qiegħda tiżdied. Aw Silvan? Ija, minn hemm. Ġejja, ħanalaq naf naf għax hawn kollox sigriet ikun dal-ħin, Minuta. Imma da ħaj kollestek 50 jiem ġifiri Silvan. Ija ta. U wejja. M'għandix u le naslu. Imma kemm hawn nies jaħdmu. Naħseb, ifhem, bħalissa forsi qegħdin tmien jadisha min-nies, ma aktar ma jgħaddi l-ħin u mbagħad aktar jibdew jiżdied ġejjejn, fis-sens milli kun xogħol jibqa' ġej wara. U kulħadd volontier. Hawnhekk kellha volontiera. U kif kollha tħobbu l-karnival hekk? Grupp, aħna hawnhekk neqgħu taħt is-soċjetà fil-Ramatika Lejona ta' il-każin tagħna. Allura fis-sens kulħadd ikun jafil xi ħadd ejja magħna qegħdin nagħmlu karrow ejja magħna u jisna nibdew ninġabru. Ma tibda tiġi għaw, tibda tura x-xul tira, tibda tiħu pjaċuri, fim? Vera. Dej tara. Imma etna rali. Jaġa don, it-tili tkarru, et nibni, u għandġi għanna t-nellessi. Ġovan, kif zviluppat il-soċieta? Mela, għawek, wahda mil-ferat li fiħdan il-soċieta Lejoni. Jġviri, jallin Empire li fijan bat il-sib. L-Aurora Dance Company u koll. Għawek, way back, mill-ewwel sena li sar il-karnival, il-soċjetà rat kif sabet in-nies biex jieħdu sejn fl-attivitajiet kulturali bħalma tagħmel foqsma oħra jiġifieri matul is-sena biex dak li jkun jekk m'għandu żvok kemm fil-banda jew fl-opera jew ħaġa oħra jkollu l-żvok hawnhekk fil-karnival ħaddem it-talenti jew tal-inqas jitgħallem xi ħaġa jiġifieri għal ġejt li ssejba mbagħad. Ma tul il-ħajja normali tija. Isma, intom trabbejtu hekk tagħmlu tużaw l-iskills tagħkom biex tagħmlu l-karrijiet? Dik hi. Minn tfal, minn hemmhekk tibda tkun ġo fik. Il-ħeġġa tkun ġo fik. Karnival mhux il-flus. Jew il-delizzju li tagħmel. Imma kemmu diffiċli biex il-ġenerazzjoni żgħira tikber tkun taf tagħmel ix-xogħol manwali naħseb u wkoll. Llum problema, llum il-ftit huma l-ġżaża li tgħid li ejja għandu il-potenzjal li jaħdem xi ħaġa bħal din. X'qed tagħmel inti b'idejk? Bħalissa parti mill-movement aħna żgħu. Eħe. Dak xogħlok f'idejk? Xogħli xogħli. Makkinizmu il-bċabija fidejk. Qassam fuq Silvan ngħidu x'jagħmlu ma jagħmilx. Nitkellmu flimkien ġvira ħafna. Tajjeb. Ħinijiet twal. U mbagħad ikollok ammontanis illi pereżempju qegħdin. Bħalissa kulħadd qiegħed fuq xogħlu. Hemm qegħdin jisbħom wara bl-erbaġ diġà fuq il-lest. Hemm bħala minn Filip teatr għadu qed jgħutu l-karti qed niksu. Mbagħad hemm xi ħadd qed jidur bil-ġablow, dur dawra mejt fuq il-karta besta bil-ġablow bħal Tony. Kulħadd għandu qisu l-irwol tiegħu, fimt? Kulħadd jitqassam. Hawn vera sinerġija sabiħa, qisu kulħadd jaqgħod kemm hawn ħafna nies kulħadd jaf x'irid jagħmel. Eżatt, eżatt. Il-passjoni tagħkom imma jalla ssarraf f'ikolkom appoġġ u support illi tkompru din il-kultura u fl-aħħar mill-aħħar tkompru dali verament qed tikkrejaw aqdiet bħalkom illi żżommu n-nies tal-lokal. Maqudin u voluti. U l-volontarjat, li ma jmux il-volontarjat u kol fil-stess fejn. Michel, il-karnival hija festa ta' kuluri illi għall-grazzja tal-la wkoll għandha skop f'Għawdex li ġġib numru ta' nies flimkien. Jew qed hemm ħafna xogħol x'isir, però sabiħ illi tara anke numru ta' għawċin jipparteċipaw. X'tagħmlu intom f'dawn ix-xhur tista' tgħid hekk sakemm jasal il-karnival? Ekku, mela, l-ewwel ħaġa li ssir hija li naħsbu fit-tema tal-karnival. Minn hemm isiru d-disinni mill-artist Manuel Grech. Imbagħad nibdew naraw kif ħanqasmu l-kostumi. Però sa dan it-tant isir coordination biex jibdew il-provi wkoll ta' sfin.
Narlinija l-ħajjata ta' teatru biex ngħidlek. Allura sola hija tfassal, imbagħad tqassam is-sinqas mhux xogħol kollox volontarju, jiġifieri dan ma jsir xejn bi-flus. Kemm ilek ta' tkun volontiera u kif tibqa' tagħmilha sena wara l-oħra hekk? Jiena dħalt volontiera biex inħid il-ħwejjeġ tal-opra. Naħseb minn 1990 inħejt. Min kien għalmek tħejt? Jien għamilt 4 snin trade school, imbagħad ħadt 4 snin kors Malta biex tajt l-eżamijiet ta' City and Guilds. Ma tantx għadek issib ħajjata u x'vera? Diffiċli. Anzi kieku ir-rejt kemm ir-rejt inħejt nies, imma ma nistax ikun jiena. Allura soċjetà li għal qalbi warra biex. Jiġifieri inti tibqa' tagħmilha vera x'għandek passjoni u mħabba li s-soċjetà. Iva, iva, iva. U hekk jiġifieri aħna dejjem niġbdu lin-nies lejn is-soċjetà. Ħafna minnhom huma partitarji, imma hemm oħrajn li huma ġifieri minn barra s-soċjetà tagħna li jħobbu jisfnu u jieħdu sehem allura jiġu jingħaqdu magħna għal dawn il-jiem tal-karnival. Għalik, xi tik l-aktar sodisfazzjon il-karnival? Jiena għalija ġifieri dak il-mument li jidħlu fl-enclosure. Laxija, u għek għana 25-30 ruħ, jifiri għaddejjien kullħat. Kullħat għandu dik il-parti, li uħra għandek il-parti li tibda mitċessi per se, li għu għahna jidu l-assazzjoni ħadej, dak li zet li għamlu storbju, imbagħad dak li għamlu l-movimenti, dak li għamlu l-karta pesta, imbagħad id-dwal tal-aħħar, il-sound u l-affarijiet kollha li jiġu. Kemm biex inti tiġi fil-verità tofri il-prodott mixtieq li joħroġ u li jagħmel imbagħad. Unnu l-istaċita taħna u kolli ġibiri dikija. Auguri ta' grazzi tal-li daħħaltuni naqra. Grazzi tal-li ġejtu. U tajtuni tija. Għax ikan hemm bżonn li dak li jkun jaf fil-verità xi sforzi jsir kbir biex dak li jkun jagħmel xi ħaġa. Il-karnival f'diversi rħula f'Għawdex iwassal lejn din il-gżira numru ta' viżitaturi illi kollha jiġu biex xewqa li jesperjenzaw dak illi din il-gżira taf toffri. U żguru mhux forsi ma jitilqux minn hawn diżappuntati. Inħallikom issa bi ftit ċeni tal-karnival spontanju tan-Nadur mis-snin passati. Organizzat mill-Kunsill tan-Nadur ta' kull sena jibqa' jibrilla fl-oriġinalità. Fejn hawn l-immaġinazzjoni fertili ta' kull min jieħu sehem tista' timraħ. Avveniment fil-kalendarju kulturali ta' Għawdex li mhux ta' min jitilfu. Indur f'pajjiżi, napprezza l-wirt u t-talent lokali, nitkellem ma' niesi u niskopri postijiet ġodda. Dak u The Local Traveller. The Local Traveller would like to thank Visit Gozo, Motopoint, Gazan Mamo Insurance, Enemed, Mecca Marine, Highfield and Mercury, Ministry for the Economy, European Funds and Lands, Ministry for the Environment, Energy and Enterprise. We would also like to thank Visit Malta, Coca-Cola and Neoderma.